Il-Gvern Soċjalista mhux kredibbli meta jipproponi responsabbiltajiet ġodda l-Kunsilli meta ftit ġimgħat ilu kienu stess li vvota kontrihom jew saħansitra kienu hemm u neħħihom. Gvern Soċjalista tjuri bħal Prim Ministru il-Kunsilli lokali ma jemminx fihom sempliċement għax il-proċessi demokratiċi tal-Kunsilli mhumiex is-super favoriti tiegħu u dan fuq ammissjoni tiegħu stess. Hekk qalu l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius, il-kelliem għall-Kunsill Lokali Robert Kutajjar u l-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Pier Portelli waqt konferenza tal-aħbarijiet. David Agius qal li l-Partit Soċjalista bena ħafna aspettattiva għal manifest tiegħu iżda minflok spiċċa propona muntanja li weldet ġurdien. Huwa qal li rispettivament minn jekk il-Partit Soċjalista ħarġ żball, ħawwaċ jew ma kienx ippreparat finalment huma n-nies li qed ibatu minn nuqqas ta' pjan fit-tul, b'kuntrast mal-Partit Nazzjonalista li qed ikun propożittiv. Aħna tal-Partit Nazzjonalista nemmnu fil-prinċipju ta' sussidjarjetà b'serjetà u dan il-Gvern Soċjalista ċertament li ma jemminx. Għandna l-partit li jimpurtana u fil-programmi elettorali qed inkunu pożittivi, qed inkunu proattivi. Robert Kutajjar ta' lista ta' proposti tal-oppożizzjoni li l-Gvern ftit ilu ma ċċettax u issa għamel U-turn biex jinkludihom fis-suppost manifest tiegħu. Dawn jinkludu fost oħrajn il-kunċett tal-community policing, l-infurzar lokali u l-idea ta' kunsillier responsabbli mill-komunitajiet fil-periferija, meta qabel kien hemm il-kumitati amministrattivi li l-Gvern Soċjalista b'avviż legali iddeċida li jalaqhom. Illum inti li toqgħod f'16 il-Hamlet, il-Gvern b'daqqa ta' pinna mingħajr ma konsulta neħħa l-elezzjonijiet tal-Hamlets, neħħa wkoll l-elezzjonijiet illi suppost kellhom isiru issa. Mbagħad jiġi u jgħidilna li se jkun hemm kunsillier responsabbli ovvjament mill-komunitajiet fil-periferiji. Iddejjaq staħa juża l-kelma Hamlets. Pier Portelli qal il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fil-prinċipju ta' sussidjarjetà u bil-programmi elettorali għal kull lokalità f'Malta u f'Għawdex qed ikun pożittiv u proattiv. U qal li mhux biss il-Gvern naqqas il-fondi tal-Kunsilli iżda saħansitra jittieħdu fondi li jkunu allokati lilhom fosthom l-Urban Improvement Fund tal-Awtorità tal-Ippjanar. Sena ilu il-Kunsill Lokali ta' Sliema kellu minn dan il-fond 5 miljun euro. Minn daw il-5 miljun euro wara laqa li kellna mal-Planning Authority, għax dawn huma amministrati mill-PA, skoprejna li 2 miljun euro ittieħdu minn wara darna minn wara l-Kunsill Lokali Slimis biex jinvestuhom f'proġett li ta' Sliema bħala lokalità u residenti mhumiex se jibbenefikaw minnu. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-kandidata l-elezzjoni lokali fin-Naxxar Marjan Cuomo u l-kandidata l-elezzjoni lokali fl-Iklin Yvonne Bartolo.